In-negozji tal-familja u l-intrapriżi żgħar u medji huma l-pulmun tal-ekonomija Maltija u dik Ewropea. U għal dan il-għan li s-settur tas-servizzi finanzjarji qiegħed jevolvi sabiex jiffaċilita l-aċċessibilità għal sorsi ta' finanzjament aktar adattati għar-realtajiet li dawn in-negozji qed jiffaċċjaw fil-klima preżenti. Is-sostenibilità tan-negozji żgħar u medji tiddependi fuq sistemi u proċeduri effiċjenti li jaffaċilitaw għal sorsi ta' finanzjament aktar adattati għar-realtajiet li dawn in-negozji qed jiffaċċjaw fil-klima preżenti. Is-sostenibilità tan negozji żgħar u medji tiddependi fuq sistemi u proċeduri effiċjenti li jaffaċilitaw it-tkattir tal-idejat ta' negozjanti u l-intrapriża tramite aċċess għal finanzjament kemm jekk tramite salv bankarju kif ukoll sorsi alternattivi bħal borżi u sussidji kif ukoll aċċess għal riżorsi umani, ċoħe ħaddiema u kreattività u innovazzjoni. L-ekonomija sostenibbli hija ċiklu u s-soċjetà hija l-fulkru tal-ekonomija. In-negozju u l-intrapriża jiffurmaw parti integrali minn dan iċ-ċirku u għaldaqstant huwa imperattiv li kull deċiżjoni tittieħed wara konsiderazzjoni għaqlija ta' prinċipji ta' rispett u governanza lejn il-pilastri ekonomiċi. Però dan ma jkunx possibbli mingħajr it-tmexxija għaqlija tal-management u s-sidien u azzjonisti ta' dawn in-negozji. U f'dan il-kuntest l-esperjenza vasta tal-konsulenti tista' tkun ta' għajnuna sabiex tingħata perspettiva għall-implementazzjoni tal-viżjoni tal-imprenditori għan-negozji tagħhom fil-kuntest ekonomiku preżenti. Fisem il-kollegi prattikanti fis-settur tas servizzi finanzjarji, nixtieq nieħu l-okkażjoni sabiex nawgura miliet ħieni lill-poplu Malti kollu.